Il-proġett ta' tieni interconnector bejn Malta u Sqallija daħal fażi importanti oħra. Il-kumpanija Interconnect Malta bdiet il-proċess ta' identifikazzjoni u tindif tar-rotta wara li tlesta l-isħarriġ dettaljat tal-baħar. Dan il-pass jiforma parti mill-preparazzjoni għall-installazzjoni tal-kejbel taħt il-baħar li se jkopri distanza ta' madwar 99 km, fond li jilħaq il-170 metru. Ix-xogħol qed isir bħalissa huwa maħsub biex jiżgura li r-rotta tkun kompletament sigura u mingħajr riski. L-Inġinier Christian Spiteri, manager ta' Interconnect Malta, spjega li l-ħidma issa se tifoka fuq it-tindif ta' il-baħar minn esplosivi mhux identifikati u ostakli oħra li jistgħu jfixklu jew jipperikolaw ix-xogħlijiet. Ħanfittxu targets li konna sibnihom waqt id-Detailed Marine Road Survey u nidentifikaw eżattament x'inhuma. Dan huwa proċess importanti ħafna biex inkunu nistgħu nillejjaw il-kejbil fuq il-baħar ħalli nkunu ċerti li minn daw it-targets manjetiċi m'hemm xejn minnhom illi jista' jikkawża ħsara kemm il-kejbil innifsu kif ukoll importanti ħafna minn li jkun qed jagħmel ix-xogħlijiet. Waqt sħarriġ inizjali ġew identifikati mijiet ta' oġġetti metalliċi taħt il-qiegħ tal-baħar. Minn dawn kważi 400 ġew magħżula għal investigazzjoni aktar dettaljata. Timijiet speċjalizzati se jużaw teknoloġija avvanzata inkluż vetturi operati mill-bogħod biex jispezzjonaw dawn l-oġġetti u fejn meħtieġ jitneħħew jew jiġu indirizzati b'mod sigur. F'każ li jinstabu esplosivi l-operazzjonijiet isiru f'koordinazzjoni mal-awtoritajiet Maltin u Taljani skont l-standards ta' sigurtà. Il-Ministru għall-Enerġija Mirjam Dalli qalet li dan il-proġett huwa ċentrali għall-istrateġija tal-enerġija ta' Malta u se jsaħħaħ is-sigurtà tal-provvista fil-waqt li jkompli jmexxi lil pajjiż lejn sistema ta' enerġija aktar sostenibbli. Il-proġett ta' tieni interconnector qed isir b'investiment ta' 300 miljun euro.